Il-Gvern Laburista flimkien ma' Vitals u Stewart kienu parti minn pjan diaboliku sabiex ikunu aġevolati il-ftit persuni tal-qalba. Hekk kiteb id-direttur maniġerjali tal-Malt Today Xavier Balzan f'analiżi li għamel ta' dak li żviluppa fl-aħħar jiem dwar id-dil skandalus tal-isptarijiet. Xavier Balzan kiteb li għadu sansa qed jipprova jifhem x'kien l-irwol tal-Gvern ma' Stewart u Vitals dak li jsejjaħ serqa kbira. Balzan kiteb li dan il-ftehim ma' Stewart kien farsa sħiħa, dan kif wara dak li seħħ ma' Vitals il-Gvern missuħa l-isptarijiet taħt idejh u mhux Tom li Stewart. Dan kollu juri li kien hemm xi ħaġa serja f'dan id-deal li sar. Tant il-kap eżekuttiv ta' Stewart stess female li kien bat il Keith Schembri kien kiteb li dan id-deal kien l-iktar deal mimli taħwit li qatt kien involut fih. Issa l-kumpanija Stewart qed titfattort kollu fuq il-Gvern Malti u qed tgħid li d-deal sfaxxa propju minħabba fih. Tant li ħamis li għadda l-kumpanija Stewart ħabbret li terminat il-kuntratt li għandha mal-Gvern li fi kliem sempliċi jfisser li se titlaq immedjatament minn pajjiżna. Dan wara l-kundanna ċara tal-qorti li ddikjarat li d-dil tal-isptarijiet kien miżgħud bi frodi. Xavier Balzan ikompli jgħid li b'dawn l-iżviluppi kollha is-saga ta' dan id-deal issa se tieħu dimensjoni differenti u jisħaq li m'hemm ebda raġuni valida li tiġġustifika d-deċiżjoni li kienet ittieħdet minn snin ilu li l-Isptar Ġenerali Tgħawdex Isptar Salluqa u l-Isptar Canning Grek jingħataw lil barranin bil-poplu jispiċċa misruq dawn il-miljuni kollha u ma ħa xejn lura.